Taħt sema kaħlanija u ziffa ħelwa, biżżejjed kemm tħarrek il-Bandalori, il-lokalità ta' Bormla ċċelebrat il-festa tal-Immakulata Kunċizzjoni. Ta' min wieħed jinnota li din il-festa ilha tiġi ċċelebrata għal 20 ta' snin, iżda żdiedet fil-popolarità wara li fl-1854 il-Papa ta' dak iż-żmien Papa Piju IX iddikjara li l-istess qaddisa bħala domma tal-fidi wara li jingħata li din tnislet bla dnub lanqas dak tan-nisel. Xhieda ta' dan il-vara titolari li turi ġbija tal-Madonna bil-wieqfa fuq serb li qed jirrappreżenta l-ħażen u allura hi qatlet il-ħażen minn ħajjitha. Fi knisja ppakkjata saru ħomma bin-nies ħerqana biex isegwu l-kelma talla permezz tal-qari mill-iskrittura. Dun Paul Vella wassal il-paniġirku tradizzjonali. Matul il-paniġirku saret enfasi fuq l-importanza li l-bniedem jintrefa mill-ħażen u joqgħod il-bot kemm jista' jkun minnu. Minkejja dan kif innota Dun Paul, alla xorta waħda dejjem għandu jkun iċ-ċentru tal-ħajja, anki meta aħna l-bnedmin momentarjament nitbedu minnu. Tkellem ukoll dwar l-importanza tal-fidwa għax bħalma reliġjużi jemmnu fir-reliġjon minkejja ħafna drabi ma jkunx hemm tweġibiet għal ċerti mistoqsijiet. Aħna wkoll għandna nafdaw fil-futur tagħna infassal fuq il-pjan tal-Alla. Marija Santissima, inti dil-belt kospikwa, safat fuq aktar mill-ġiżi. Aħna wliedek inselmulek, inti l-għaxqa tal-Bormliti. Marija Santissima Immakulata, hija il-fuq minn kull ħlejqa oħra għax Alla oġbu jollija u jpoġġiha hemm fuq biex tkun għalina sinjal ta' faraġ u tama żgura. Għal-qudies kienu preżenti l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-Prim Ministru Robert Abela, il-kap tal-Oppożizzjoni u diversi membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra tad-Deputati. Intant wara li intemmet iċ-ċelebrazzjoni il-Prim Ministru Abela, akkumpanjat minn martu Dr. Lidja, daru man nies li kienu preżenti u awgurawlhom mhux biss għall-festa tal-Immakulata Kunċizzjoni, iżda wkoll għal dan iż-żmien festiv, filwaqt li żaru wkoll wirja li kienet tettesebixxi xi xogħol taħt il-Knisja u l-każini tal-lokalità.